Matul tmiem il-ġimgħa li għaddiet, għall-ewwel darba fl-istorja tal-futbol Malti, round sieħ tal-Kampjonat Ewlieni Malti intlab fil-Gżira Awċija. Dan wassal biex eluf ta' partitari qasmu l-fliegu biex jisegwu u jagħtu s-sapport tagħhom lill-iskwadri ewlenin, filwaqt li oħrajn ħatfu l-opportunità li qattaw il-weekend twil la darba l-festa ta' jum il-Helsin ġiet fil-jum ta' tnejn. ċifri fidejn One News juru kif bejn il-ġimgħa u tnejn madwar 86,000 persuna qasmu l-fliegu permezz tal-Gozo Channel biss, b'total ta' 400 vjaġġ bejn il-port ta' Ċirkewwa u l-port tal-Imġar Għawdex. Dwar dan tkellimna ma' Alana Bela, Chairman tal-Premier League Malta Limited, fejn stqarr li din l-ewwel inizjattiva ta' din ix-xorti f'Għawdex kienet waħda pożittiva ferm. Naħseb jiena kienet esperjenza tajba ħafna, in-nies irrikorrew, il-klabs kienu kuntenti ħafna, aħna kuntenti wkoll. Ovvjament kellna l fuq minn 5,000 persuna li attendew għall-lob li għalina huwa numru tajjeb ħafna. Ovvjament inħarsu l-qudiem issa biex is-sena dieħla din l-attività tkompli tikber. Ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet tkellem ukoll Joe Muscat, kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu, il-GTA, fejn elenka kif din l-inizjattiva sportiva ħallit il-frott fost in-negozji u l-ekonomija Awċija u din m'għandix tkun ħaġa ta' darba għax-xena sportiva Awċija. Ovvjament dan kien avveniment importanti ħafna għas-settur turistiku fil-Gżira Awċija. Dan minħabba l-fatt li n-numru ta' teams parteċipanti fit-turnament li sar fil-Silver Jubilee ġewwa Għawdex. Ovvjament dawn it-teams għadu fil-lukandi rispettivi tagħna fil-Gżira Awċija, kif ukoll biex ngħidu hekk ikkontribwixxew għal setturi oħra illi huma relatati anke mas-servizz turistiku bħalma dak huwa trasport, kwistjoni ta' retail, anke ristoranti. U allura kien hawn dik l-attività turistika fil-Gżira Awċija